Kif ser innatfu darna minn kimiċi tossiċi? Qatt tiċċekkjajt il-ingredienti li fihom il-prodotti tat-tindif? Dawn il-kimiċi kollha huma ta' dannu kbir għal darek, għall-familja u l-ambjent. Qatt ħsibt kemm tonfoq flus fuq dawn il-prodotti? Hemm soluzzjoni. Billi tuża ingredjenti naturali li ssib ġewwa d-dar. Bħal ħall, bikarbonat, lumi u nanieħ, żjud aromatiċi u ilma. Illum se niffukaw fuq l-użu tal-ħall. Għandek bżonn kikra ħall, kikra ilma, kikra ħall u kikra ilma, ferra ġo kontenitur, itfa' ġo fliexku li tista' tużah bħala spray, għalaq il-fliexkun u ħawwat sew. Tista' tuża tejp tal-karti u pinna biex timmarka fuq il-fliexkun. Riċetta: kikra ħall u kikra ilma jagħmlu prodott li tnaddaf il-ġiġbieħ. Il-vantaġġ ta' dan il-prodott huwa li jista' jintuża f'diversi kmamar, bħal fil-kċina, fil-kamra tal-pranzu, biex tnaddaf il-bibien ta' barra, eżempju tal-ġnien, għall-mirja tal-kamra tal-banju, għal-ħġieġ fix-xawer, għall-bibien tal-ġieġ tal-gwardarobba tista' wkoll tillostra bl-użu ta' gazzetta. Tista' tuża żjud aromatiċi biex tagħti riħa pjaċevoli lill-prodott. Żid ftit minn dan iż-żejt bħal riħa tal-larinġ. Tista' tuża wkoll lumi u nanieħ frisk biex tfawwaħ il-prodott. Ibda billi tqaxxar il-frott ta' ċitru. Żidu mal-prodott. Żid ftit weraq tan-nanieħ. Ħawwat sew. Ħallih joqgħod għal madwar 30 minuta. U fl-aħħar ferra f'kontenitur li tuża bħala spray.